dak li qtilna ta' bil-ħar bissew imċarra dak li qtilna għaddejni matul iż-żmien kulħadd jaf ħadd ma stra id-destin ma tridx tafda kemm ħajjiet ta' nies kburin ma baqgħux sħab għax marfux jaħkmu l-ġejjien għax marfux jozzu is-lejl isimgħu ftit isimgħu kliemi jien fl-imgħod nisma' ġrajiet li baqgħu f'moħħi meta rajt kif ridu id-destin isimgħu ftit illum li sibna tal-imkien ta' slim ħanajxu l-kol b'ħidmietna tul il-jiem bla nkunu mifrudin għax ħadd ma jgħix mifrud jew taħt ħakkim ħadd ma jgħix hekk ma jkunx xul ħaddiem jekk jgħix miċħud misliem isimgħu ftit isimgħu kliemi naf minn xi xaddejt ġrajiet tal-isna li jien qatt ma nsejt ġrajiet nies imġarbin isimgħu ftit illum li ksibna din l-art tal-mistrieħ ħanferxu r-raba ta' bżolietna żrieħ ħankunu meħlusin għax ħadd ma jgħix mifrud jew taħt ħakkim ħadd ma jgħix hekk ma jkunx xul ħaddiem jekk jgħix miċħud misliem isimgħu ftit ix-xogħol għajxin intenni minnu fil-ħidma hemm il-ħajja hemm li mingħajr ix-xogħol il-mewt